Grazzi Defni, l-aħbar li dominat tmim il-ġimgħa nistgħu ngħidu li ferħet il-tant Maltin u Għawċin hija l-aħbar li l-isqof Mario Grech se jinħatar kardinal tal-Knisja Kattolika. Jinsab magħna live permezz ta' Skype minn Ruma. Eminenza, grazzi ħafna tal-li naqgħod magħna dalgħodu u l-ewwel qed nawgurawlek. Tininet, ir-reazzjoni tiegħek għal din l-aħbar u anke xi tfisser għall-Arċidjoċesi ta' Malta għad-Djoċesi ta' Għawdex mod partikolari? Jien nitbissem xi nsejjaħt li eminenza. Naħseb illi kmarriġ li dan it-titlu jkun kliem vojt, tajjeb, naħseb ninterpretah bħala awgurju ħalli nipprova nkun aħjar. Għajdik li u aħjar fis-sens uman u fis-sens spiritwali. Għaliex qabel ma hija missjoni għall-oħrajn hija wkoll sejħa għal konverżjoni personali. Iva, jiena xi tfisser għal pajjiżna, jien naħseb illi kif diġà kelli l-opportunità li ngħid, naħseb illi l-Papa bl-għażla tiegħi tefa' ħarstu mill-ġdejt fuq pajjiżna. Ngħid mill-ġdejt għaliex m'iniex l-ewwel kollaboratur mill-qrib tiegħu. Insellem lil-ħija fl-Episkopat, l-Arċisqof Xikluna li wkoll għandu uffiċċju importanti fis-Santa Sede. Hemm l-Arċisqof Xwiereb bid-Djoċesi tiegħi li huwa nunzju bħalissa fejn? Korea. Fil-Korea m'hawnx għalejk. Iva, u hemm oħrajn. Allura naħseb iva din hija għażla li l-Papa għamel ukoll biex japprezza il-ħajja nisranija fil-Gżejjer tagħna. Però mbagħad jiena ngħid isma' jien minn fejn jien ġej, tajjeb is-soltu dawn huma mansjonijiet illi isejħu knejjes kbar. Jien ġej naħseb mill-liċken knisja fil-globu kattoliku, ġifieri mill-gżira ċkejkna ta' Għawdex u mill-parroċċa ċkejkna ta' Kerċem, tajjeb. Jiġifieri jien irrid inżomm riġlejja mal-art u dawn l-eru tiegħi, tajjeb. Nittama illi fiċkunija fis-sens wiesa tal-kelma jirnexxieli nagħti is-sem li qed jitlob minni l-Isqof ta' Ruma, jiġifieri il-Papa Franġisku. Npoġġu din il-ħatra fil-kuntest daqsxejn iktar globali tal-Knisja Kattolika. Apparti inti l-bieraħ tħabbru 12 isem ieħor ta' prelati li ħajsiru kardinali. Kellek iċ-ċans tara l-ismijiet tal-kardinali l-ġodda, daw iġorru t-timbru ta' Papa Franġisku ħafna qegħdin jgħidu. Pereżempju wieħed minnhom Fra Mauro Gambetti minn Assisi li jieħu ħsieb il-kunvent ta' Assisi. X'direzzjoni qed tieħu l-Knisja Kattolika? Jien ngħidlek il-verità, rajthom bi żbriex l-ismijiet biex rajt hemm ukoll ismi għax għajt sal-aħħar donni għadni ma rridx nemmen dak illi qaluli diversi tajjeb. Allura laqqas naf min huma dawk it-13. Però jien naħseb illi bħal kull mexxej responsabbli il-Papa jagħmel għażliet ħalli il-viżjoni tiegħu li hu jkun qiegħed jiġbor anke bil-Knisja kollha kemm hi, din il-viżjoni ta' Knisja tkompli tikkonsolida ruħha, tkompli titwettaq. Firri naħseb illi dawn huma l-għażliet illi il-kriterji tal-għażliet li jagħmel il-Papa biex dik il-Knisja li hu ippreżentalna f'dik l-eżortazzjoni sabiħa il-ferħ tal-Vanġelu li għalkemm għaddew ftit snin minn meta tajilna inħoss li għadha mhix apprezzata u implementata tiġi imwettqa fil-knejjes partikolari.
Jiġifieri qed nifhem anke minn dak li forsi għadt fil-passat f'intervisti wkoll hawnhekk fuq Television Malta, il-Knisja għandha bżonn twassal il-kelma tal-Evanġelju b'mod differenti minn kif tagħmlu minn kif qed ilha tagħmel forsi dawn l-aħħar kemm mill-Konċilju law? Forsi minn qabel il-Konċilju għaliex li kien il-Knisja illum timplementa, titraduċi it-tagħlim sabiħ illi waslilna permezz tal-Konċilju Vatikan it-tieni. U dan il-Papa, illi huwa l-ewwel Papa li ma għex il-Konċilju, ma ħax sehem fil-Konċilju, qiegħed jgħinna ħalli nerġgħu nixorbu minn dawk lejjun. Naturalment, kif is-soltu jgħidu biex jitwetta jiġi imqiegħed fil-prattika konċilju, iridu jgħaddu iktar minn 100 sena u għadhom m'għaddewx. Aħna qegħdin f'din il-fażi jinnidilha transitorja, tajjeb, biex ngħaddu minn knisja mod għal knisja oħra. Fuq livell personali, kif sbaħt dal-għodu l-ewwel għodwa wara l-aħbar tal-bieraħ? Nista' ngħidlek illi irqat u kieku ma kienx il-mobile li daq li naħseb li ma kontx inqum mal-quddiesa, u nittama li ma nitlifx l-irqat. Però l-ħajja hija normali, jiena appena nispiċċa minn għandkom immur l-uffiċċju għaliex hemm ħidma li trid titkompla u fl-ordinarjetà tajjeb u nittama li ma jinbidel xejn, nippruvaw ngħixu is-sejħa u l-missjoni illi qed jagħmlilna il-Mulej Ġesu permezz tal-Knisja. Monsignor Grech, eminenza, ħanerġa' ngħidlek fit-tmiem ta' din l-intervista mill-ġdid nawgurawlek u grazzi ħafna tal-li sibt il-ħin tkun magħna dalgħodu waqt il-programm TVAM. Grazzi lilkom ta' magħkom. Ħamorru għal Defni għal aktar aħbarijiet u mbagħad immedjatament sport u l-aħħar diskussjoni fit-tmiem il-programm TVAM minn hawn u 5 minuti oħra.